Raġel minn naħa ġdid ammetta l-akkużi ta' violenza domestika u sewqan perikolus fost oħrajn. U għamel dan wara tisal il-qorti aktar kmin illum quddam il-maġistrat Jana Mikallef Staffraġġ. Il-prosekuzzjoni xlietu li kaġuna biża li s-sieħba tiegħu u it-tifla tiegħu li attakkaha fil-waqt li kkawżala ġieħ ħfief u li insulent tagħha. Huwa kien akkużat ukoll li insulta u wedda lill-uffiċjal tal-pulizija u li saq il-karozza tiegħu b'mod perikolus filwaqt li kisser il-paċi pubblika. Ir-raġel li jismu jessax jissemma minħabba ordni tal-qorti li ħarġet difjet fuq isem il-partijiet kollha f'dan il-każ, ingħata sentenza ta' sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin flimkien ma' multa ta' 800 euro li tiġi mħallsa fi żmien 3 snin. Il-Maġistrat Jana Mikallef Staffraġġ ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni f'isem il-vittma u ordni ta' trattament għal 3 snin. Il-kumpilazzjoni tax-xhieda kontra Ian Schembri tal-More Supermarkets ġiet posposta għal 11 ta' Mejju u għall-akkużat irriżulta pożittiv għal COVID-19. F'seduta qasira li saret it-tlieta quddiem il-Maġistrat Donatello Flendo Dumek, l-Avukat Prosekutur Francesco Refalo ippreżenta ordnijiet maħruġa mill-Avukat Ġenerali taħt l-att dwar is-servizzi tal-investimenti. Ġie ppreżentat ukoll ċertifikat mediku ta' Schembri li fih jintqal li l-perjodu ta' kwarantina tiegħu jintemm fit-2 ta' Mejju li ġej u għalli jsirlu test tal-PCR u jirriżultalu negattiv. Fil-jiem li għaddew Schembri ġib Malta permezz ta' mandat tal-Arrest Ewropew u għalli kien ilu kważi 8 snin maħrub minn Malta. U għet iħabbat wiċċu m'akkużi marbuta ma' ħasil ta' flus u frodi. Attart li jmexxi kumpanija ta' tbaħħir huwa mfittex mill-awtoritajiet Taljani biex jiffaċċja proċeduri kriminali dwar ġar ta' 10 tunnellati ħaxixa maqbuda apport bastiment fl-ibra internazzjonali fl-2018. Huwa kien talab lill-qorti tiddikjari l-arrest kontinwu tiegħu huwa illegali, iżda t-talba ġiet miċħuda mill-Maġistrat Donatello Flendo Dumek. Hekk kif il-Maġistrat ħarġet mill-awla, Attard beda jgħajjed u jipprotesta mal-pulizija li kienu qassa miegħu. L-Avukat Difensur Jose Herrera għal id-deċiżjoni li ħadet il-qorti fisser l-artiklu 20 tal-att dwar l-estradizzjonijiet japplika biss għall estradizzjonijiet normali u mhux meta jkun hemm mandat ta' arrest Ewropew.